What's your reason for resigning from the party, basically? L-argument kienu jibqa illina nixtieq illi nara governanza ħafna iktar trasparenti, speċjalment fejn jidħol l-ambjent u dak li qed naraw iseħħ madwarna f'dawn l-aħħar żminijiet. Jiena nixtieq li ma mmorrux it-triq li kien mar il-gvern ta' qabilna. Ejja nkunu trasparenti, ejja jkollna governanza illi lill-poplu serraħlu rasu illi d-deċiżjonijiet li qed jittieħdu huma l-aħjar deċiżjonijiet tal-pajjiż u jiena nserraħ rasi. Illum il-Partit Laburista kellu ċans illi jagħmel dik il-qabża bejn governanza li dal-pajjiż taqammel biha, ħanuża l-kelma Maltija, għal governanza ġdida billi f'din il-liġi iħalli ħa nagħti eżempju wieħed lill-NGOs mhux biss ikunu parti mill-awtorità, għax huma ħajkunu parti mill-awtorità, imma li jażlu huma bejniethom min ikun illi l-gvern ma jażelx u lil min minn dawk l-NGOs irid fuq dan il-bord. Kien għalija ikun pass kbir lejn governanza ħafna iktar trasparenti illi s-soċjetà ċivili tħossha iktar qiegħda tieħu sehem fil-governanza u fid-demokrazija tal-pajjiż. Be remaining independent or Iva. U r-raġuni għadi, jiena kemm il-darba qatt illi jekk niġi festra meta jiena jkolli bżonn nivvota kontra l-gvern, jiena nċedi s-siġġu parlamentari tiegħi. Illum il-ġurnata għaliex jiena nemmen li jiena qed nirrappreżenta il-fema ta' ħafna u ħafna minn dawk in-nies illi taw il-vot lill-Movement Laburista u nagħmlu d-distinzjoni bejn il-Movement Laburista u l-Partit Laburista illi ħasbu u stennew u ttamaw illi jkollna governanza trasparenti u onesta din jituża u li tagħti lil dal pajjiż dak li għandu bżonn fil-mument bħala tip ta' amministrazzjoni. Allura jiena nemmen illi għandi nibqa' inservi bħala deputat illi nirrappreżenta lil dawk in-nies illi meta f'elezzjoni li għaddiet tallaw il-Partit Laburista b'maġġoranza assoluta ta' 36,000 vot kien hemm ħafna u ħafna minnhom li proprju għamlu dik il-qabża lejn il-Partit Laburista għax ittamaw fl-onestà, fit-trasparenza u fil-meritokrazija. Dr. Farrugia, if the Prime Minister takes note of what you're saying, would you one day consider rejoining the Labour Party? Jiena naħseb l-aħjar noħduha sija b'sija biex ma ngħidx minuta b'minuta. Jiena qabel ma nara illi il-gvern ikun min ikun ħajimxi mal-poplu skont dak li wieħed mhux rikonsidra assolutament xejn. Qed tifhimni jiena l-unika ħaġa nikkonsidra hija li nibqa' il-leħen tal-poplu u li ma jkollix l-mażra tal-Partit Nazzjonalista u l-baggage li kellha. Għalkemm f'dak li konna qed niddiskutu llum Partit Nazzjonalista rad dawl għaliex qed jitkellem illum il-Partit Nazzjonalista bħalma konna nitkellmu aħna meta konna fl-oppożizzjoni. Tajjeb, imissa il-gvern tagħna m'għadux l-oppożizzjoni, il-gvern tagħna qiegħed fil-gvern ismu miegħu, jiġifieri irid jatwa dik it-tip ta' politika li aħna konna nitkellmu dwarha meta konna fl-oppożizzjoni.